L-uffiċjal tal-Malta illi mexxa l-proġett tal-Power Station tal-Electrogas David Galea ingħata numru ta' konsulenzi oħra mill-eks Ministru Konrad Mizzi fejn tqabbad ukoll jagħmel rapporti lill Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 b'kollox huwa ingħata madwar 400,000 euro. Dan ħarġ waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi fejn xehed David Galea li hu l-persuna li l-Gvern Laburista kien qabdu jmexxi l-proġett tal-Electrogas. Il-Kumitat mexxa mid-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenegadami u l-Oppożizzjoni pparteċipaw id-deputati Kerl Aquilina u Ryan Kallus. Id-direttur tal-proġett tal-Power Station qal li ma jafx min fil-11 ta' Ġunju tal-2013 ta' istruzzjonijiet lil bord tal-Istrateġija tal-Malta dwar il-Power Station li Malta ma jkollix dritt tixtri. Mistoqsi minn Ryan Kallus huwa qal li ma jistax iwieġeb kemm huwa il-minimu li Malta trid tixtri mill-konsenji tal-enerġija. Minħat tiegħu Kerl Aquilina qal jekk ix-xut ma jweġibx il-mistoqsijiet dwar infiq minn flus il-poplu allura ikollhom jittieħdu passi oħra. Ryan Kallus qal li dan il-kuntratt huwa stmat bejn 4 u 5 biljun euro u għalhekk il-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità. Mistoqsi kemm tħallas mill-Malta ix-xut qal li ma jafx kemm, iżda meta kien ippressat wieġeb illi tħallas bejn 150,000 u 200,000 euro fuq perjodu ta' bejn 3 u 4 snin. Beppe Fenegadami rrimarka li d-deputati Laburisti qed jibqgħu jiddefendu l-korruzzjoni.